Meta tlajna l-Ukrajina it-tieni darba f'Mejju tal-2022, l-ewwel ħaġa differenti li stajna ninnutaw kien kif il-ħajja fil-belt ta' Kiev kienet qed tirritorna ħafna annormal. Infatti aħna u sejrin bil-ferrovija mill-Polonja innutajna illi din il-ferrovija kienet mimlija nisa u tfal li kienu sejrin lura ġo l-Ukrajina wara li kienu ħarbu minn dan il-pajjiż fix-xhur ta' qabel. Kif di darba sibna xena totalment differenti, sibna n-nis jirġin, n-nis jimxu l-grib, n-nis jisfnu fil-ġurna u jieklu barra. Ti kontrasta ħafna ma li sibna Kiev l-ewwel darba li wasalna. Aħna msejrin lura li l-Ukrajina. Konna ma' trejn mlin nisa u t-tfal, ħerqana biex jerġgħu jaraw l-irġiel tagħhom. It-tfal tagħhom li kienu jiġġieldu bħala soldati. Ġifieri sibna sitwazzjoni fejn qisu l-kapitali tal-Ukrajina bdiet tistabbilizza ruħha bil-mod u l-ħajja bdiet ġejja lura normali. Però f'partijiet oħra tal-pajjiż, partikolarment fin-naħa tal-Lvant, il-gwerra kienet għaddejja ġmiela u aħna appropju għalhekk morna l-Ukrajina biex inkomplu niddokumentaw il-gwerra u l-effetti tagħha fuq in-nies. Wara qisu jumejn fil-belt ta' Kiev badna l-ferrovija, vjaġġ ta' madwar 12-il siegħa biex morna fil-belt ta' Kharkiv li tinsab viċin ħafna tal-fruntiera mar-Russja u din il-belt mill-ewwel stajna ninnutaw l-effetti tal-gwerra. Belt illi pratikament f'kull blokka residenzjali hemm almen u binja waħda jew tnejn li huma imġarfin. Ix-xejn li rajna ġo Kharkiv qisna morna l-ewwel darba ġo Kiev. Kullim kien l-amċappa kerfju kmieni ħafna toħroġ fil-gallerija tal-hostel li konna qnudu fiha. Li fis-sema qisu id-dwal qed jilagħbu fid-distanza ma tarax. Kienet propjament il-gwerra qatt ma waqfet ġo Kharkiv. Niftakar li l-ewwel lejl tagħna konna ħriġna fuq il-gallerija illi kullim kien bil-kurtina ma tista' tara xejn quddiemek qas metru, imma ħlif dawl fid-distanza jitbaxxa u jitqawwa ma tarax. Bombi li kienu qed jintafgħu mir-Russja għal ġo l-Ukrajina. Konna viċin ħafna tal-bordura mar-Russja, jiġifieri ma stajniex nistennew xejn inqas. Kif wasalna hemmhekk iltaqgħu magħna grupp ta' volontira li aċċettaw li dawruna ma' din il-belt u bdew jieħduna f'postijiet differenti biex naraw bajnejna il-ħsara u l-ġrajiet ta' din il-gwerra. Wieħed mill-ewwel postijiet li morna infatti kienet skola. Skola li l-lum tinsab kompletament imġarfa u spiegawinna li kien hemmhekk fejn il-forzi Ukraini kienu irnexxielhom iwaqfu l-avvanz ta' truppi Russi fix-xhur ta' qabel propju ftit ġranet wara li bdiet il-gwerra. Dan li kien ġara kien hemm battalja kbira fit-toroq bit-tankijiet taż-żewġ naħat, eventwalment spiċċa l-ġlied ikkonċentrat ġewwa din l-iskola kien hemm dak li jissejjaħ hand-to-hand fighting. Però fl-aħħar mill-aħħar l-armata Ukrena irnexxiela titfa lura lill-truppi Russi il barra minn din il-belt. Il-volontira ħaduna wkoll fid-distrett ta' Saltivka parti mill-belt ta' Kharkiv u din hija l-iktar parti minn din il-belt illi ġiet milquta u affettwata mill-gwerra propju għaliex sa anki żmien li konna hemmhekk aħna kien għadhom iseħħu n-numru ta' attakki permezz tal-ajru anke bl-artillerija minn naħa tar-Russi għaliex din il-belt tinsab
viċin ħafna ta' fejn kien il-frontline dak iż-żmien. Il-frontline kien madwar 10 km il-barra minn din iż-żona. U hemmhekk stajna nosservaw distruzzjoni kbira, djar, blok akbar ta' appartamenti imġarfin, armamenti jiġru mal-art anke partijiet mir-rockets li ġew sparati min-naħa tar-Russi li kienu għadhom qed jiġru f'din iż-żona. Fil-żona fejn qegħdin propju bħalissa ftit sigħat ilu dal-għodu kien għaddej l-isparar, probabbilment tistgħu tisimgħu anke bħalissa fil-filmat, splużjonijiet li huma relattivament fil-viċin, infatti warajja ukoll hawn pipeline tal-gas li dal-għodu ntlaqtet minn tiri tal-artillerija u bħalissa hawn in-nies li qegħdin jippruvaw isewwu l-ħsara u jitfu dan in-nar. Ta' min jgħid li f'dak iż-żmien ftit li xejn kien hemm nies jgħixu hemmhekk għaliex ħafna minnhom ġew evakwati, però xorta waħda kien hemm ftit persuni fosthom numru ta' anzjani illi rrifjutaw li jitilqu minn djarhom. Però dawn spiċċaw jgħixu f'kundizzjonijiet bażiċi ħafna. Infatti meta konna hemm tkellimna ma' mara anzjana li kienet parti minn grupp ta' blokka residenzjali illi dawn prattikament kienu qegħdin jgħixu fil-kantina fil-bomb shelter ta' dan l-appartament. Il-djar tagħhom, l-appartamenti tagħhom kienu tant meqrudin illi ma setgħux jgħixu iktar fihom, allura kienu qed jgħixu u jorqdu f'din il-kantina u anke jsajru flimkien fuq il-ħatab fuq il-bankina quddiem l-appartament tagħhom. Ma kellhomx dawl, ma kellhomx ilma, xejn affarijiet bażiċi, żona li kontinwament kienet għadha tiġi taħt attakk u din hija sfortunatament it-tip ta' ħajja li qegħdin jgħixu ħafna nies hemmhekk. It-23 ta' frar għalaq snini. L-għada bdiet il-gwerra u l-Beltana bdiet tintlaqat mill-attakki tar-Russi. Inna 3 xhur bla ilma u xarejn bla dawl. L-appartament tiegħi jiġġarra u nibda nitla' fih għax jaf qatt hemm il-periklu. Bħalissa m'hawn ħadd li jista' jsewwi l-ħsara. Matul il-ġurnata jien u l-ġirien noqogħdu hawn barra. Matul il-lejl norqdu fil-kantina bid-dawl tax-xema. Nittamaw li l-gwerra tispiċċa malajr. Hemm bżonn li d-dinja tenna nsibu tmiem għal dan il-ġlied. Wara di l-iskola morna nżuru il-bini tal-gvern lokali ta' Kharkiv. Jekk tista' sejjaħlu bini għax li ħadd fadal minnu preminenza ta' xi darba kien bini tal-Kunsill Lokali tagħna bażikament. Imma daqskemm waqgħu bombi fuq waqgħu safarna fina xi ġiex missili fuq il-post li qassaqaf ma jibqa' bil-faċċata qed iżżomm bil-briex, bullet holes kullimkien. Is-soċ ħafna mill-bini tal-madwar ukoll sfaċa vittima tal-attakki Russi. Dan li qed taraw hawnhekk warajja infatti l-uffiċċju tal-Prosekutur Pubbliku ġie mill-qut tal-inqas missila waħda, però kif tistgħu taraw din naħa faċċata kif taqsam it-triq eżatt din kienet żona residenzjali djar antiki li ġew kompletament meqruda f'dan l-istess attakk u jidher ukoll li mmietu numru ta' residenti hawnhekk f'dan l-attakk. Kif tistgħu taraw dar normali, numru ta' karozzi maħruqin. Din hija t-tip ta' ħsara illi rajna f'diversi postijiet illu madwar il-belt ta' Kharkiv. Gwerra illi naturalment in-nies ċivili jkunu wkoll ħafna drabi jkunu huma l-ewwel vittmi tagħha. Xi darba hawnhekk kien hawn il-ħajja, xi darba hawnhekk kien hawn in-nies jeżistu. Il-volontira immexxija minn Galina u r-raġel tagħha Sergej ħaduna wkoll fil-bażi tagħhom fejn spjegaw ilna dwar ix-xogħol illi qegħdin jagħmlu dawn il-grupp ta' nies fejn huma jiġbru u jilqgħu donazzjonijiet ta' flus, ta' ikel, ta' affarijiet ta' trabi, mediċini, affarijiet bażiċi li n-nies ikollhom bżonn ta' kuljum. U jew jilqgħu in-nies li jkunu qegħdin jiġu evakwati għandhom temporanjament sakemm imbagħad jiġu rrilokati f'ximkien ieħor anke kultant f'pajjiżi oħra. U kultant, anzi ħafna mill-missjonijiet li jagħmlu dawn il-volontira huwa li jmorru huma fiżikament f'dawn iż-żoni mill-quta biex jew isalvaw lin-nies u joħorġuhom minn djarhom u jieħduhom f'post aktar sigur u spjegawilna li
ħafna drabi il-persuni li jgħinu jkunu anzjani jew nies persuni b'disabilità li ma jistgħux joħorġu waħedhom, u anki kultanti kollhom letteralment jerfawhom fuq spallejhom il dawn in-nies u jinżlu diversi sulari bihom biex ikunu jistgħu jsalvawhom. Jew inkella f'każijiet oħrajn imorru iżuru dawn il-partijiet tal-belt jew anki villaġġi fil-qrib fejn iwasslu għajnuna umanitarja. Помощь приходит. L-organizzazzjoni tagħna tgħin ħafna nies, inkluż anzjani u persuni li ma jistgħux jimxu li m'għandhomx il-mezzi biex jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Il-volontira tagħna jqasmu l-ikel u għajnuna umanitarja oħra madwar il-belt u fir-reġjun u anke nsalvaw u noħorġu persuni li jkunu maqbuda fid-djarhom. F'ħafna każijiet, il-volontira jgħinu persuni li jgħixu anke f'appartamenti taħt 15-il sular. U fejn il-lifts spiċċaw imġarfa fl-attakki mill-ajru. Bħala familja, inna nivvolontarjaw sa mill-2014, jien, Sergej, it-tifel u l-mara tiegħu. Meta bdiet l-invazzjoni mir-Russja fil-frar ta' din is-sena, ħafna nies bdew iċemplulna u jitolbu l-għajnuna u ma stajniex ngħidu le. Għall-bidu konna naħdmu mid-dar tagħna, imma l-grupp beda jikber u iktar volontira naqdu magħna. Bħalissa qed naħdmu minn din l-iskola. Kellna pjanijiet li ninxu f'post ikbar, skola oħra. Imma din ġiet bombardjata jomejn ilu, imnalla konna għadna ma mxejniex. Ikonna bżonn ikel, xorb, mediċina, ħwejjeġ u affarijiet għat-trabi fost oħrajn. Is-sitwazzjoni qed tiggrava u bħalissa tisir iktar diffiċli biex nittrasportaw l-affarijiet lejn Kharkiv. L-aħjar mod kif in-nies jistgħu jgħinu u billi jagħtu donazzjonijiet ta' flus u aħna nkunu nistgħu nixxu l-affarijiet minn hawn stess. Anke kif ukoll gwerra tispiċċa għadha, ix-xogħol tagħna ma jiqafx. Fix-xhur ta' wara xorta se jkun ħafna nies fil-bżonn. Darba minnhom morna biex insalvaw mar anzjana u l-qraba tagħha. Kelli nġarraf idi u l-isplożjonijiet kienu ma jaqtgħu xejn. F'temp 20 minuta nixxinna nsibu l-passaporti ta' kulħadd u wassalnihom fl-istazzjon tal-ferrovija. Nibżgħu ftit waqt dawn it-tip ta' missjonijiet, imma nafu li dan huwa xogħolna u għandna dmir li mmorru hemm barra u jgħinu. Uħot mil-volontira tagħna tilfu djarhom stess, imma xorta baqgħu jiġu hawn ta' kuljum biex jgħinu. Wasal iż-żmien ukoll li nżuru sptar. Sptar fej iltqajna mat-tobba, iltqajna man-nurses tkellimnihom u qalulna x'kienu qed jagħmlu. L-istorja ta' tabib partikolari li tagħna intervista dawn tabib kardjologu. Għandu mara pregnant. Imma da spiċċa għall-aħħar 4 xhur ta' ħajtu jgħix ġo l-isptar. Ok. Meta bdiet il-gwerra, ir-rwol tagħna inbidel ferm. Bħalissa qed nikkuraw ħafna soldati midruba. Sal-bieraħ stess kellna soldat li kellu ferita fil-pulmun u qalbu, ikkawżati minn mini li ħallew warajhom ir-Russi. Ikollna ħafna każijiet hekk. Nistabilizzawhom u wara nibagħtuhom għal kura iktar speċjalizzata f'isptarijiet militari. L-għar ġurnata kienet meta ġabulna 30 soldat midrub f'Salt. Il-gwerra hija orribbli u ma nixtieqx fuq l-ikbar għadu tiegħi. Sfortunatament ħafna mill-każijiet li konna jkunu nies ċivili midruba minħabba l-mines u artillerija. Naraw ħafna feriti kkawżati minn splużjonijiet uħru. Ikollna nagħmlu ħafna amputazzjonijiet minħabba l-gravità tal-feriti. L-aħħar ġimgħat rajna żieda qawwija fin-numru ta' pazjenti li ġejjin mid-distrett ta' Saltivka li jintlaqat ta' spiss. Spiċċajna ngħixu hawn il-ħin kollu, mmorru tajja flimkien u nippruvaw nagħmlu attivitajiet biex nirrilassaw meta jkollna l-ħin. Nilagħbu fuq il-PlayStation, naqraw ktieb jew immorru mixja. Importanti nżommu sens ta' normalità. Imma fl-aħħar mill-aħħar dan huwa x-xogħol tagħna
u kellna naċċettaw din ir-realtà ġdida. Però mhux faċli, il-mara tiegħi tinsab tqila u kellha tiġi evakwata l-bot mill-ġlied f'belt oħra. Ninkwieta ħafna fuqha, imma l-menu naf li qiegħda l-bot mill-periklu. L-unika ħaġa li nista' nagħmel minn hawn hi li nieħu ħsieb il-pazjenti tiegħi. L-istejjer ta' tat-tabib wieħed jista' jimmaġina kemm ra affarijiet, kemm ra krudeltà, kemm ra nies imbixrin ħabba dil-gwerra. Waqt li konna f'Kharkiv iltqajna għamilna kuntatt ma' soldat illi iktar tard irrealizzajna li kien il-commander ta' unit partikolari fl-armata Ukrena, unit li huwa tal-intelligenza mhuwiex infanterija normali u dan aċċetta li joħodna fil-bażi militari fejn kienu stazzjonati l-grupp tiegħu u għalhekk irħinilha miegħu bil-karozza. Għattajna ftit ħin fil-bażi ma' das-soldati. Iltqajna magħhom, qasmu li kell magħna mill-ftit ikelli kellhom u tkellimna magħhom. Dawk soldati li m'ilhomx jiġġieldu biss daw l-aħħar tliet xhur erba' xhur tal-gwerra mar-Russja ma ilhom jiġġieldu snin mill-2014-2013 minn Russja invadiet il-Krimea. Daw bażikament il-parti kbira tal-ħajja adulta tagħhom. Gwerra kienet u ħatkompli minn kif mixin l-affarijiet għal tul ta' żmien ieħor hekk. Timxi m'inhiex 70 rokiew. Afżar ħallihom. Meta kont iżgħar kont sportiv. Fl-2014 mort il-gwerra fid-Donbass. Imma ftit wara kienu neħsebni għax dak iż-żmien l-armata ma kienitx organizzata. U ma kienitx taċċetta volontira. Ritni ġielet, imma l-ebda reġiment maċċettani għax għandi 70 sena. Meta bdiet l-invażjoni din is-sena, ġew bżonn nies bħali li għandhom esperjenza. Naf ħafna dwar ġlied bliedejn u dak klandestin u tajjeb fl-isparar ukoll. Dawn huma ħiliet li qed ngħaddi lis-soldati żgħażagħ. Alla na sħodi na Donbass wina wajwali, wis cього року, pravilna? Edin f'post li l-qasbisna fuq eżattament fejn qegħdin għaliex aħna ġejjina hawnhekk talbuna biex nitfu l-location services fuq il-mobile phones kollha tagħna. Ġifieri laqas nafu f'liema villaġġ eżattament qegħdin. Nafu li qegħdin ġo bażi militari li ma tantx tidher qisha bażi militari fil-verità għaliex dan huwa workshop tal-ħjata illi għal duration tal-gwerra ġie maħut mill-armata biex jużawh bħala bażi tagħhom. Is-suldati ta' hawnhekk jilbsu uniformijiet differenti mill-oħrajn, ġifiri laqas għandhom pratikament uniformi għax kollha libsin differenti, jużaw armi differenti, jużaw tattiċi differenti. U b'differenza s-suldati l-oħrajn talbuna biex ma nużawx isimhom u ma nurux wiċċhom. Infatti meta intervistajnihom kollha kienu bil-maskri fuq wiċċhom. Inti u tkellem il das-suldati tinduna kemm verament batew. Tas-soldati. Skuż il-kelma ma mkissrin mentalment, tas-soldati kull ma jafu ġlied, kull ma jafu momenti taqtih il-qalb, kien hemm moment ta' taqsim il-qalb fej konna ma tas-soldati qed nixorbu fil-għaxija u f'daqqa waħda wieħed minnhom inkiser għax
kien għadu kif miet ftit jimilu ħabib tiegħu. Għas tkun taf xħat aqba tejt, ovvijament aħna qatt ma ddejna minn esperjenza hekk u jalla qatt ma ngħaddu minnha, imma daqs kemm ilu ma ddejjin f'sitwazzjonijiet koroħ dan nies li l-umanità tibda titlef il-fid, jibdew jitilfu l-fidi fl-umanità dan nies. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Yura. Happy birthday to you. Prinzipi funzji, osnovni funzji, se utri. Il-responsabilta u l-anija tana jil-li niprotegġu dan il-territorju, li nkunu l-esti biex naffaċċaw l-għadu u anki li niprotegġu postijiet strateġiċi tal-istat. Ilna f-pozizjoni defensivi sam l-24 ta' frar. Ma nistax nagħti ħafna dettalji, però l-għan prinċipali tana u għalli niddefendu u nimbuttaw l-Russi lura u l-ħakna l-objettivi militari tana. Diġa kont fl-armata fid-disejnijiet, wara l-irtirajt, għal tal-lim kont anki naħdem mal-gvern. Meta bdiet l-invażjoni, ħassejna li kellna dmir li nidħlu fl-armata u niġġieldu għal pajjiżna. Ħafna mis-suldati hawnhekk huma l-istess, ġejjin minnħajja ċivili. Nemmen li qegħdin nirbħu din il-gwerra għax aħna aktar motivati. Qed niddefendu l-art tagħna, il-familji u maħbubin tagħna, m'aħna se nċedu qatt dak li hu tagħna. Керівником розвідки, то Максим. Розвідка входить до складу батальйону, тобто до складу батальйону входить перевірка людей, які проїжджають, тому що много в чекпоінт Пальдан нас тут торо офіцю ваші групи лі пробував інфільтрав територію Тана, і ще ямлю саботач. Іктар кмілі Денис Сена, батна агент Руссу в Карків. Келло сит паспорти, у флус, Руссі, Україні. Jekk jattakkawna, nemmen li kapaċi nwaffquhom. Mhux se nċedu l-art tagħna, lesti niġġieldu sal-aħħar li nagħtu ħajjitna għal kull ċentimetru ta' pajjiżna, għan-nisa tagħna u għal uliedna. Okay, yeah, this position is a checkpoint. Usually we just check cars. Dan huwa checkpoint fejn niċċekkjaw il-karozzi. U naraw jekk ikun xi hemm persuni jew materjal suspettużi fihom. Qed niprotegġu l-belt ta' Kharkiv minn din id-direzzjoni. Jekk ir-Russi jippruvaw jagħmlu xi avvanz, inwaqfuhom hawn. Periklu hawn, imma meta tkun qed tipproteġi lil art wiridek ma tibżax daqshekk. More dangerous, is it more scary? Well, it's not that scary. Għada, propjament konna ħammurru nifilmjaw ġo checkpoint jew blockpost u
كنا مبارات ندسكوتو مع الكوماندانت تال-post و قالنا احنا نستاو مورو امك و نفهمي او شبتشيت تال-process تال-soldati و فدقو هلين كنا واتو كلنا نتكلمو سمعين اسو سيري تابون بيعو احنا فيمنت ما تانشتاينا فاس ما كنش نافو شيت يجي كنو بومبي بحالو هرين و وصفتت قصيلو 10 minuti wara ġi ħdejna għarinna dik il-bażi li konna ħammuru fija għada li tinsab ftit kilometri l-bot minn border Russu għada kif ġiet bombardjata kienu dawk il-bombi li smajna fil-fatt u m'għandhomx informazzjoni jekk inqatlu x-Ċiniż jew m'għandhom informazzjoni ta' xejn, bażikament qed jistennew. Ġi periklu tal-gwerra qiegħed kullimkien ma' l-fatt li qegħdin hawnma dan n-nies u aħe. كنا نمتي تخصوك استرسيا تخصوك انسيوس وما احنا نسبرينسا وال يومين احنا لكتر يومين احرا حانا جاو مرلو راي الكابيتال و دي الاسبرينسا كوازي كوازي تكون الاستيطة لينا ما داو النيس هاد بعالهم جماعت يكمشو وارا اللي تلقنا من البازي ميليتاري مورنا لورا في البلتا هاركي فين ارجعينا عملنا كونتات مع الفولونتيرا اللي كنا معهم في اليوم تا قبل u inserta li kellhom tim minn tagħhom li kien se jmur jagħmel vjaġġ madwar diversi villaġġi biex iwassal għajnuna umanitarja lir-residenti li kienu għadhom maqbuda hemmhekk. Morna magħhom karozza ppakkjata ħamsa min-nies u l-but mimli basktijiet blikel u mediċini fost l-oħrajn u bdejna nduru dawn il-villaġġi wieħed wieħed, villaġġi li kważi jinsabu kompletament vojt taħlif għal ftit residenti ħafna minnhom anzjani li ddeċidew li jibqgħu hemmhekk. Għandna kif għaddejna minn għalqa ftit tal-ħin ilu fejn tista' tara ħafna żomħu forma l-art fejn jkunu waqgħu l-artillery shells. Għandna s-sewwieq tagħna bħalissa jitnaġġu kemm jista' jkun ħalli għajnejh dejjem fuq it-triq għax ovvjament at any time jista' jiġi xi ħaġa, qegħdin fit-triq miftuħa fil-verità u ovvjament il-periklu għawiet li qed insuq bħalissa nkawnek ħlif art mulli ħabba x-shelling li kien hawn naħseb anke sa dalej. Когда вот, это ж не то, что там. Добрый день. Вот доброго дня, бабуля. Кстати, журналисты. Здесь бронедалисты. Так, по-моему, уже все друг друга дружат. Sakemm konna qegħdin induru mal-volontira biex jagħmlu dan ix-xogħol, l-artillerija ma taqta xejn. Naturalment min-naħa tar-Russi illi kienu qegħdin jisparaw lejn dawn iż-żoni residenzjali fejn ma kien hemm l-ebda targets militari u allura wieħed diffiċli jifhem ir-raġuni għalfejn kienu fil-mira tal-artillerija Russa. Hekk kif wasalna proprju ħdej id-dar fejn ħan waslu xejn xi mediċina. Aw, il-kwadrint fejn qegħdin aħna bħalissa għadu kif beda jiġi xejn. Issa nisimgħu esplużjonijiet deħlin u ħirġin minn kull naħa, għadu kif kien hemm. Trak Russu li kienet iġor kanun ġibert missila li ġi sparta mill-Ukraini. Dan għamnek din innaħa għanna il-krejter, għamnek fi seħet l-esplużjoni. Umbad din innaħa il-kanun jinsabu kasu l-isfel kif ukoll numru ta' shells tal-artillerija li kienu parti minnu ma splodewx u illi taru ġodin lalqa u eventualment iġi neħi. Se preħodbu? Ja. Ajna hawnhekk, għax din hija art welidna, mhux se nitlaq, ma rridx naħrab, jekk kulħadd jaħrab,
li tilfu dak li jotana. L-unika ħaġa li għanna hija llum. Ma nafux se jiġri għada, dak għalla biss jafu. Nibqgħu ngħixu hawn, ma x'kejknin tagħna, Sasha u Katja. Ikel għandna nkabru xi ħxejjeġ fil-ġnien ukoll. Aħna b'saħħitna, aħna Ukreni, ħadmu se jakkisna, aħna invinċibbli. Aħna nis normali u twajba u nixtiequ l-paċi lil kulħadd. Plejn tmiem il-ġurnata konna se nżuru l-aħħar villaġġ qabel immorru lura fil-belt ta' Kharkiv u badna triq fejn konna diġà għaddejn aktar kmieni matul il-ġurnata, triq li hija twila, dritta u vojta u ma tara lil ħadd fiha. Ġifieri aħna dak il-ħin konna l-unika karozza ċivili ta' kulur iswed b'żewġ volontiera u tliet ġurnalisti fuq wara. Dik kienet triq li diġà konna għaddejna nofsa minna. U kien hemm tank Russu li kien waqaf ma ġiliet mal-Ukreni u konna ħanaddu miħdejh u nibqgħu sejrin. Ma daqgħu l-ħin nisimgħu splużjoni qawwija fuq in-naħa tal-lemin tagħna. Isna ħares lejn ilu u waqgħet il-bomba tal-artillerija 100-150 metru bogħod mill-karozza. U tinduna dak il-ħin tgħid li kienet użu viċin biex tħossok komdu tismaħħa, jgħun meta waqgħet jisek tħoss il-vibrazzjonijiet ġejjin minn ġolar tal-ġofik. Kellek xi ħaġa surreali, ovvjament jiena qatt ma sperjenzajta, qatt ma kont daqshekk viċin ta' xi forma ta' esplussiv. U x-xufier mill-ewwel qalilna li konna ġejna taħt attakk tal-artillerija. Għal-bidu isu kien hemm ftit sekondi ta' eżitazzjoni isna m'aħniex ċerti x'se nagħmlu, ma f'daqgħa waħda x-xufier iddeċida li għas-sigurtà ta' kulħadd kien aħjar jekk induru u mmorru lura minn fejn ġejna. Infatti waqt li kienet idawwar il-karozza nisimgħu t-tieni esplużjoni din id-darba ħafna iktar fil-viċin u ħafna iktar qawwija ħassejna l-karozza titeżeż u f'dak il-ħin il-volontiera qalulna li kienet jiġri probabbilment kien illi r-Russi kienet jużaw xi tip ta' drone biex jaraw fejn qed jaqgħu dawn ix-shells tal-artillerija u mbagħad ikunu jistgħu jikkoreġu u dejjem joqorbu iktar viċin tat-target li f'dan il-każ konna aħna. U ftit wara dik kien hemm bomba oħra. Dak iħiseb tirrealizza li aħna konna t-target. Sa fejn tara jgħinejk kien hemm melieq ħdejna ma tgħidx kien hemm xi assi militari. Ma tgħidx kien hemm xi bini li forsi kien naqsu spettus, aħna konna target ta' bomba ondiment Rossu. Fortunatament, u anki grazzi tal-esperjenza ta' dawn iż-żewġ volontiera, ftit sekondi irna xienna noħorġu minn din iż-żona qawwin u sħaħ. Għalkemm aħna konna fortunati u ritornajna id-dar qawwin u sħaħ, eluf ta' Ukreni u Russi tilfu ħajjithom fix-xhur ta' wara. Għalkemm l-Ukraina rebħet lura partijiet kbar mit-territorju tagħha, partikolarment fir-reġjuni ta' Kharkiv u Kherson, is-sitwazzjoni fil-pajjiż għadha waħda imwera. Il-ġimgħat li għaddew ir-Russja wettqet bosta attakki fuq infrastruttura tal-enerġija fil-bliet ewlenin fl-Ukraina, inkluż Kiev, Irviv u Odessa. U miljuni ta' persuni qed qattgħu ġran il-bladawt, ilma u internet. Sfortunatament, kollox jindika li s-sitwazzjoni mhux se tinbidel fi żmien li ġej.